Il-Parlament ivvota favur emendi kostituzzjonali biex fil-Kamra tar-Rappreżentanti jkun hemm iktar ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel. Emendi li se jwasslu għal aktar deputati nisa mill-elezzjoni ġenerali li ġejja. L-emendi kostituzzjonali kienu approvati b'63 vot favur u 2 kontra. Propożizzjoni Nazzjonalista tivvota favur dawn l-emendi. Il-mekkaniżmu korrettiv se jidħol fis-seħħ minn wara l-elezzjoni li jmiss u kiseb l-appoġġ meħtieġa taż-żewġ terzi tal-Kamra. Issa jonqos biss l-approvazzjoni finali min-naħa tal-President tar-Repubblika George Vella sabiex l-abbozz isir liġi. L-emendi jitlu fis-seħħ biss kemm il-darba jkunu eletti żewġ partiti fil-Parlament meta sess ikun sottorappreżentat. Il-bidliet kif approvati jaħsbu sabiex jagħtu sa massimu ta' 12 siġġu addizzjonali lin-nisa u dan ma jnaqqas xejn mid-deputati li jkunu diġà ġew eletti fil-Parlament. B'hekk, il-massimu jfisser li jiġu eletti 6 nisa fuq kull naħa tal-Parlament.